Wasal iż-żmien li wieħed jaħseb dwar il-possibilità li l-qrati jiċċaqalqu għal bini aktar spazzjuż għaliex dak eżistenti mhuwiex suffiċjenti biex jilqa' fih is-servizzi kollha li teħtieġ tagħti s-sistema tal-ġustizzja. Din ix-xewqa esprimiha l-Prim Imħallef Silvio Camilleri fid-diskors tiegħu fil-ftuħ tas-sena forensi. Waqt din iċ-ċerimonja tradizzjonali fawla 22 fil-preżenza tal-President ta' Malta, il-Ministru tal-Ġustizzja, il-membri tal-Ġudikatura u l-Avukati, il-Prim Imħallef irrimarka kif għall-ewwel darba f'16-il sena il-kawżi ċivili pendenti niżlu taħt l-10,000 u li b'mod ġenerali is-sitwazzjoni ta' stennija fil-qrati tjiebet. Madankollu stqari li l-bżonn ta' żieda tal-imħalfin hija inevitabbli kif inhu l-bżonn ta' żieda fl-awli, proċess li nnota li diġà beda. L-emendi kostituzzjonali li saru tul is-sena u li bihom ġie mwaqqaf il-Kumitat dwar il-ħatrit tal-Ġudikatura kif ukoll il-Kumitat li jeżerċita d-dixxilpina fuq il-membri tal-Ġudikatura ġibdu l-attenzjoni kemm tal-Prim Imħallef u kif ukoll tal-President tal-Kamra tal-Avukati. Camilleri sostna li wieħed m'għandux jissottovalu tal-potenzjal ta' dawn il-miżuri sabiex iżommu lill-Eżekuttiv milli jappuntaw membri tal-Ġudikatura mingħajr l-approvazzjoni tal-Kumitat. Filwaqt li l-Avukat George Hisler irrimarka li l-liġi hija pass il quddiem għal skrutinju aħjar tal-membri tal-Ġudikatura. Punt ieħor li qablu li kien avvanz fil-qorti kemm il-Prim Imħallef u kif ukoll il-President tal-Kamra tal-Avukati kien l-introduzzjoni tal-Court Attorneys. It-tnejn saħqu li l-esperiment irnexxa u li żdiedu l-kawżi illi nqataw għaldaqstant iħarsu l-quddiem biex din is-sistema tkun estiża għal mal-maġistrati wkoll. Hisler appella lill-Ġudikatura biex turi iktar rispett lejn l-avukati biex ikunu evitati tensjonijiet żejda, elementi li flimkien ma' fatturi oħra bħal ħela ta' ħin eżaġerata fi kliemu qed joħolqu emorraġija ta' avukati ġodda illi ma jażlux li jipprattikaw fil-qorti. Filwaqt li talab lill-Gvern biex jintroduċi mill-iktar fiss liġi għal regolamentazzjoni tal-professjoni legali.